Fil-ġimgħat li ġejjin il-Gvern se jkun qed jippubblika l-konsultazzjoni standards għad-djar tal-anzjani permezz tal-Awtorità tal-Standards għal persuni iktar anzjani l-OPSA. Dan żvelaħ ma' TVM News is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Paula Ġusgalja. U fakkar li fl-aħħar snin żdiedu d-djar tal-anzjani u se jkomplu jiftħu oħrajn. Għal ukoll li dawn l-standards se jkunu jgħoddu wkoll għal 31 ċentru ta' anzjanità attiva li hawn madwar il-pajjiż. Mistoqsi fuq liema materji se tiffoka l-aktar l-OPSA fit-tfassil ta' dawn l-standards, Dottora Ġusgalja elenka diversi fatturi. Il-kwalità tal-ikel, is-servizz tal-ikel, kif qed jiġi preżentat l-ikel ġewwa djar tal-anzjani hija xi ħaġa ferm importanti għall-anzjani tagħna. Il-kwalità li jkun qegħdin jieħdu ġod djar tal-anzjani anke bħala carers. Fil-fatt ukoll qegħdin fi proċess aħna wkoll li ħankunu qegħdin nipprovdu l-skills pass anke għall-carers kollha sabiex naraw li jkollna carers li huma kwalifikati kif suppost u qed jagħmlu x-xogħol tagħhom kif suppost. Anke id-djar tal-anzjani minnhom infushom, il-livell ta' dar li jkun hemm l-standards tad-dar partikolari mhux kulħadd min irid jaqbad jiftaħ dar tal-anzjani jkollu l-post għalkemm hemm l-standards bħalissa ma rridu naraw li jkunu nforzati iktar. Is-Segretarju Parlamentari kompla jispjega kif hu jrid ukoll standards ċari dwar il-kwalità tas-servizz mediku mogħti fid-djar tal-anzjani. Aċċenna partikolarment fuq il-bżonn li l-Gvern jara li jkun hemm proċess biex jissaħħaħ l-infurzar. Parti li għandek l-standards naraw li l-OPSA nnifisha l-awtorità tissaħħaħ iktar. Anka permezz ta' enforcement officers ġewwa fiha li jkunu qegħdin iduru djar tal-anzjani jaraw nagħtu l-warnings li hemm bżonn suppost jekk hemm bżonn nagħtu training fil-fatt ħa nippruvu nagħtu wkoll training anke lill-ħaddiema li jekk hemm bżonn nipprovdulhom il-ħaddiema li training. Imma mbagħad jekk ovvjament naraw li ngħidulek isma' tajnik il-warnings, provdejnilek it-training, imma inti bqajt tippersisti fil-kwalità tiegħek u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar ikollna bżonn nagħmlu l-infurzar permezz anke ta' multi. Is-Segretarju Parlamentari Ġusgalja temm jelenka xi xogħlijiet li għaddejjin bħalissa fosthom it-tender li qed jiġi aġġudikat bħalissa d-dar ta' Bormla li qal li se tkun waħda tal-ogħla livell. Fakkar ukoll kif bħalissa wasal biex jalaq it-tender għad-dar tal-anzjani li se tkun qed tinbena fl-Imsida. Kompla jgħid li apparti dawn il-proġetti hemm oħrajn li huma kompletament tal-privat u li wħud minnhom se jiffokaw aktar fuq ir-realtajiet speċifiċi bħad-dimensja.